John Nattart, Jeanette Grek, Sylvia Shepherd, Agnes Sammut, Anna Maria Kauki, Anthony Tabone, Mary Grek, John Nattart, Maria Farrugia, Maria Cardona, Mario Zara, Joseph Zara, Carmel Mikallef, Margherita Merciaqa, Nicolas Mikallef, May Xwiereb, Stephen Attart u Viktor Kamilleri. Ħuti fil-bida din l-Ewkaristija hija narfu l-ħtijiet tal-ħajja tagħna u nitolbu li l-mulej jkollu ħniena minna u jaħfrilna. Inti jislim tagħna mulej ħniena. Inti l-ħaruf tagħna tal-għid Kristu ħniena. Inti l-ħajja u l-qawmin tagħna mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lil Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadrawk datuk ġie. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej jebew waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-dubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-dubiet tad-dinja il-qattalb tagħna. Int li qiegħed ful-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej. Int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox, minnek ġej li l-fidili tiegħek jagħtuk servizz xieraq u taġieħ. Għamil li mingħajr ebda tfixkil inħaffu biex niksbu l-wedijiet tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mose kellem lill-poplu u qal: Ibża mill-mulej Alla tiegħek, billi int, ibnek u bin ibnek, tħarsu dejjem il-liġijiet u l-kmandamenti kollha tiegħu li jien qed nagħtik biex ikollok għomor twil. Isma' o Iżrael, u ħu ħsieb għamilhom biex ikollok il-ġid u toktor ħafna bħalma wiegħed il-mulej Alla ta' missirietek li jagħtik art tnixxi ħalib u għasel. Isma' o Iżrael, Alla tagħna l-mulej, il-mulej waħdu. Ħobb mela lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u b'saħħtek kollha. Żomm f'qalbek dan il-kliem u dawn il-kmandamenti li qiegħed nagħtik illum. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj lill-Alla. Ngħidu flimkien: Inħobbok mulej qawwa tiegħi. Inħobbok mulej qawwa tiegħi. Inħobbok mulej qawwa tiegħi. Il-mulej blata tiegħi, fortizza u l-ħellis tiegħi. Ngħidu flimkien: Inħobbok mulej qawwa tiegħi. Alla tiegħi, sur tal-ken tiegħi u tarka tiegħi, qawwa tas-salvazzjoni tiegħi u ken tiegħi. Insejjaħ il-mulej li hu ta' min ifaħru u nkun meħlus mill-edewwa tiegħi. Ngħidu flimkien: Inħobbok mulej qawwa tiegħi. Ħaj il-mulej, imbierek hu il-blata tiegħi, ikun infaħħar Alla tas-salvazzjoni tiegħi u jkabbar ir-rebħ lis-sultan tiegħu, juri mħabbtu mal-midluk tiegħu. Ngħidu flimkien: Inħobbok mulej qawwa tiegħi. Qari mill-Ittra lil-Lut. Ħuti, dawk tal-imgħoddi kienu jsiru qassisin fat kbir għax minħabba fil-mewt ma kinux jistgħu jibqgħu għal dejjem. Imma Ġesu billi jibqa' għal dejjem għandu saċerdozju li ma jintemm qatt. Għalhekk ukoll huwa jista' jsalva l-kollox il dawk li bih jersqu lejn Alla, la darba u jibqa' għal dejjem ħaj biex jidħol għalihom.
Dan hu ta' bilħaq il-qasis il-kbir li kien jgħod talina. Qaddis, innoċenti, safi, maqtuħ mill-midinbin, merfuħ il-fuq mismewiet, li m'għandux bżonn bħal qasisin il-kbar l-oħra joffri kuljum is-sagrifiċċju, l-ewwel għad-dnubiet tiegħu stess imbagħad għad-dnubiet tal-poplu. Dan huwa għamlu darba l dejjem meta offra lilu nnifsu. Għax il-liġi tqiegħed bħala qassisin il-kbar bnedmin li huma dgħajfa. Iżda l-kelma tal-ġurament li ġiet wara l-liġi tqiegħed iben li ġie magħmul perfett tal-dejjem. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lil Alla. Nqumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti jgħid Ġesu u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmru għandu. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju Mqaddes skont San Mark. F'dak iż-żmien wieħed mill-kittieba resaq fuq Ġesu saqsih li ma wieħed fost il-kmandamenti kollha huwa l-ewwel. Ġesu wieġbu, l-ewwel wieħed huwa dan, isma' Iżrael, il-mulej Alla tagħna mulej wieħed hu, u inti għandek tħobb lil mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. U t-tieni huwa dan, ħobb lil għajrek bħalek innifsek, ma hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. Qallu l-kittieb, sewwa qiegħed tgħid Mallim, għandek raġun tgħid li wieħed hemm u li ma hemmx ieħor ħliefu. Iva li tħobb lilu b'qalbek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha, u li tħobb lil għajrek bħalek innifsek huwa aqwa minn kull sagrifiċċju tal-ħruq u mis-sagrifiċċji kollha. Ġesu meta rah kemm kien wieġeb bil-għaqal qallu, m'intix il-bogħod mis-saltna ta' Alla, u ħadd ma kellu l-ħila jistaqsih iżjed. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Nimmaġina illi dawk fostna illi matul dan l-aħħar xhur, matul din l-aħħar sena ġarbu il-mewt ta' xi ħadd għażiż illi kien taħt l-istess saqaf tagħna tad-dar tagħna, ċertament f'dawn iċ-ċirkustanzi wieħed ifittex u jara u jistaqsi kif wieħed jista' joqrob lejn dawn ħutna. Żgur illi aħna xi ftit jew ħafna hemm preżenti fil-ħajja tagħna twemmin illi dawn ħutna ma ntemmux fix-xejn. U allura infittxu kif nidħlu fi dijalogu magħhom. Ħafna drabi għadna nħossu u għadna nisimgħu il-leħen tagħhom jidwi fil-moħħ u fil-qalb tagħna. U allura kif nistgħu nkunu qrib tagħhom sabiex nitfarġu quddiem il-fatt illi m'għadhomx preżenti magħna għalmenu f'din il-ħajja ta' issa. Il-Vanġelu tal-lum joffrilna triq illi Ġesu offrija lil dan l-iskriba illi bl-erf kollu tiegħu ma kienx għadu wasal għalija. Min kien l-iskriba? L-iskriba kien jew dak li nsejħulhom il-kittieba kienu t-teoloġi ta' żmien Ġesu. Kienu jafu sewwa t-Testament il-qadim u jafu sewwa dak li Alla jitlob mill-poplu tiegħu. U kienu jkunu huma illi normalment ifissru l-kelma tal-Alla lil poplu.
Madana kollu dan l-iskriba kellu diffikultà meta jmur għand Ġesu jagħmillu din il-mistoqsija li ma wieħed fost il-kmandamenti kollha huwa l-ewwel. Ċertament din il-mistoqsija ta' dan l-iskriba kellha sens kbir għaliex il-poplu Ludi minn 10 kmandamenti spiċċa kattarhom għal 613 il-preċett. U allura fost dawn is-613 jistaqsih lil Ġesu li ma fosthom kollha huwa l-ewwel. Li huwa dak il-kmandament, dak il-preċett li verament jekk jiena nħarsu inkun qiegħed fil-ħwejjeġ ta' Alla. Jew inkella jekk jiena niksru ifisser li nkun ksirt il-kmandamenti l-oħrajn kollha. U Ġesu lil dan l-iskriba jikkwotalu żewġ testi mill-Antik Testament. L-ewwel wieħed mill-ktieb tad-Deuteronomju li jekk kontu attenti kien kwotazzjoni silta mill-ewwel qari li smajna fejn smajna l-istqarrija tal-fidi tal-poplu Ludi, partikolarment dik it-talba xema Iżrael illi kull Ludi sal-ġurnat tal-lum għadu jitlob 3 darbit kuljum. U Alla u Ġesu lil dan l-iskriba iwieġbu jgħidlu l-ewwel kmandament huwa dan: ħobb lil mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. Imma ma waqafx hemm. Kompla jsit miegħu. Ħareġ il-barra mill-mistoqsija ta' dan l-iskriba u jgħidlu it-tieni huwa dan: ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Hawnhekk din id-darba Ġesu jikkwota il-kapitlu 19 tal-Levitiku. U imbagħad iżidu jgħid ma hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. Fi ftit kliem għal Ġesu l-ewwel kmandament huwa l-imħabba lejn Alla u l-imħabba lejn il-proxmu bħalek innifsek. Issa aħna l-ikbar diffikultà li għandna nafu x'irridu, nafu dak li qed jitlob minna Ġesu, imma l-aktar ħaġa diffiċli hija din meta Ġesu jgħid ħobb lil proxmu tiegħek bħalek innifsek. X'ifisser bħalek innifsek? Għax ħafna drabi din tidher xi ftit stonata fil-widna tagħna, dan x'ifisser? Ifisser li Ġesu iriedna nivvizzjaw lilna nfusna, iriedna nintilfu f'ħafna ħajm u ħafna fsiet meta jgħidilna inħobbu lilna nfusna. Le eżies, il-bniedem, kull bniedem għandu 3 ċentri fil-ħajja tiegħu. Alla, il-proxmu tiegħu u huwa nnifsu. U jekk aħna ma narfux sewwa minn aħna u nieħdu ħsieb u nħobbu tassew u kif suppost u f'waqtu bil-qies lilna nfusna, maħniex sejrin naslu biex inħobbu lil proxmu tagħna war li naslu nħobbu lil Alla li ma narawx. X'ifisser illi inti tħobb lilek innifsek bħalek innifsek, ħobb lil proxmu tiegħek bħalek innifsek. Għax l-ewwel diffikultà hija din kif jien sejjer inħobb lili nnifsi biex din l-imħabba li jiena nagħti lili nnifsi imbagħad inkun lest li nagħtiha lil proxmu tiegħi. Dan ifisser li jiena naraf illi jiena jixraq li biss imħabba li hija ta' qalb sħiħa, qalb waħda. Mhix qalb bil-biċċiet, mhix qalb bil-biċċiet, qalb li hija mbiċċra fejn tidħol l-imħabba, ifisser li dik il-persuna sejra tfalli fil-ħajja, mhix sejra tirnexxi, għax il-bniedem huwa maħluq biex ikun xbija ta' Alla. U Alla huwa waħdu, smajna fl-istqarrija tal-fidi tal-poplu Ludi, u hekk ukoll qalbna hija waħda, hija sħiħa. U jekk jiena mbiċċera u nagħti porzjon minna lil dak Alla, u imbagħad porzjon ieħor lil dak Alla ieħor u porzjon ieħor lil dak Alla ieħor u dal-Allat huma kollha idoli, forsi l-karriera tiegħi, forsi l-passatemp tiegħi, forsi xi passjoni oħra li għandi fil-ħajja, dik hija qalb li hija stess sejra tweġġa u mhux sejra tkun f'paċi miegħha nfisha. U allura Ġesu qed iħeġġiġna biex aħna fil-ħajja nikkultivaw il-qalb sħiħa. Din ifisser ħafna, dan ifisser impenn kbir illi jiena l-qalb tiegħi tkun mogħtija kollha kemm hi għal imħabba waħda. U li ma dik l-imħabba waħda illi tixraq lil qalb tiegħi hija dik ta' Alla. Niftakru illi Alla meta ħalaqna fuq xbija tiegħu
U kif Alla waħdu u l-mulej smajna fl-ewwel qari, hekk ukoll il-bniedem, kull bniedem għandu qalb li hija waħda. U jew din il-qalb sejra tifforma lilha nfisha u tħaddem l-imħabba tagħha mingħajr ċuħ, mingħajr bċejjeġ, jew inkella sejra tkun verament qalb illi mhix sejra qatt iġġarrab il-vera l-imħabba u qatt mu sejra twassal biex tagħti vera mħabba lil proxmu tagħha. Bil-konsegwenza li qatt ma naslu li nħobbu lil Alla li ma narawx. U allura eżies ma nistgħux aħna nitkellmu mill-imħabba lejn nfusna mingħajr l-imħabba lejn il-proxmu lejn Alla. Kif ma nistgħux nitkellmu mill-imħabba lejn il-proxmu mingħajr imħabba vera lejn nfusna u lejn Alla. U kif ma nistgħux nitkellmu minħabba vera lejn Alla mingħajr ma jkollna mħabba vera u meqjusa lejn nfusna u lejn il-proxmu tagħna. Dawn it-tlieta huma marbutin flimkien. U dan l-iskriba ta' raġel bniedem intelligenti li kien jifhem dan kollu jikkonferma it-tweġiba ta' Ġesu. Fil-fatt jgħidlu għandek raġun u jkompli jgħid xi ħaġa aktar minn dan kollu. Jgħidlu li tħobb lil għajrek bħalek innifsek huwa aqwa minn kull sagrifiċċju tal-ħruq u mis-sagrifiċċji kollha. Ftit kliem, dan l-iskriba li veru ta' veru ludi li kien iffissat fuq sagrifiċċji, il-poplu ludi kellu ħafna tipi ta' sagrifiċċji fit-tempju, x'istaj toffri, dak li kellek toffri, meta kellek toffri dik u meta kellek toffri l-oħra, meta skont it-talba tiegħek insejjer toffri dan l-annimal jew dawn il-ħxejjex jew dan iż-żmien u mhux fl-ieħor. Eżiż dan l-iskriba qallu dan huwa aqwa minn kull sagrifiċċju ieħor. Il-vera qima lil Alla għalina mhix tant li jiena nagħti xi ħaġa lil Alla, dak li aħna nsejħulu r-ritwal bħalma aħna din nagħmlu f'din l-Ewkaristija, imma l-vera qima lil Alla hu li jiena nħobb lili nnifsi u l-proxmu tiegħi. U allura għandu raġun meta Ġesu jgħidilna jekk inti tiftakar li għandek xi tgħid magħhuk u tkun qiegħed ittella l-offerta tiegħek, ħalli dik l-offerta hemmhekk. Mur irranġa magħhuk imbagħad ejja u tella l-offerta tiegħek. Għaliex il-vera qima u imħabba lejn Alla tissarraf propju billi jiena nħobb il-proxmu tiegħi. Daqs kemm huwa importanti l-mument tal-qima fl-Ewkaristija fir-ritwal, daqstant ieħor huwa importanti l-imħabba tiegħi lejn il-proxmu. U Ġesu biex jikkonferma lil dan l-iskriba qallu m'intix il-bot mis-saltna ta' Alla. Meta aħna nħobbu lilna nfusna tassew kif suppost u nagħtu lilna nfusna dak li verament neħtieġu, mhux nivvintaw ħafna ħtiġijiet li huma superfiċjali, bil-konsegwenza li naslu nħobbu kif suppost lill-proxmu tagħna, hemmhekk inkunu verament ċekkinna d-distanza bejna u bejn is-saltna ta' Alla, inkunu tħallna fis-saltna ta' Alla, inkunu qegħdin ingawdu l-preżenza ta' Alla, inkunu f'paċi magħna nfusna, inkunu ċekkinna d-distanza bejna u bejn ħutna li diġà raqdu fi Kristu. Eżiż tassew l-imħabba ma tmut qatt. U jekk aħna l-imħabba rabtitna ma' dawn l-eżiż tagħna u llum inħossu n-nuqqas tagħhom, imma kull meta niċċelebraw l-Ewkaristija verament inħossu dik il-qawwa illi twarrab kull distanza li jista' jkun hemm, twarrab kull vojt illi jkun hemm fil-qalb tagħna u nħossu verament li aħna faqda sħiħa ma' dawn ħutna li raqdu fi Kristu. Bit-tama li dawn jgħaddu minn din il-modija ta' tisfija ħalli jgawdu l-mulej fis-sema. Eżiż ejjew nitolbu għal xulxin sabiex nimpenjaw bi sħiħ fejn tidħol l-imħabba. Il-kmandament tal-imħabba lejn anfusna, lejn il-proxmu lejn Alla, għalina bħala Kristjani mhuwiex optional nista' ngħaddi either or, u hekk kif konna nagħmlu fl-eżamijiet either or, nista' naqbżu, nista' mmur għal xi ħaġa oħra, imma lina huwa dak li lilna jidentifikana bħala Kristjani. Kristu ftakru x'qalilna, ħobbu lil xulxejn kif ħabbejtkom jiena. L-imħabba ta' Kristu kienet konkretissima, prattika, bil-fatti, reali. Meta ma wasalx bil-kliem, wasal blotja ta' ħajtu fuq is-salib. Miet fuq is-salib biex jurina kemm ħobna. U m'hemm l-ebda mument f'ħajjitna
li aħna ma nistgħux inserħu l-ħarsa tagħna fuq Kristu msallab u nħossuh jgħidilna ara kemm ħabbejtek. Xi stajt nagħmel aktar? Anke meta inti tħossok li inti mafus, li inti mormi, li inti darek mal-ħajt, li inti minsi, ftakar li jiena qiegħed inħobbok, li mħabba tiegħi kienet għadha u tibqa' għaliex jiena rxuxtat ħaj fl-imħabba tiegħi. Ejjew nitolbu għal xulxejn. Aħna li qegħdin hawn preżenti partikolarment intom il-familjari ta' dawn ħutna li raqdu fi Kristu f'din l-aħħar sena. Nitolbu wkoll għal dawn ħutna sabiex fihom is-salt tal-imħabba. X'hemm għadu ħaj f'dan ħutna eżies. Dawk il-ġesti żgħar u kbar ta' mħabba li huma għamlu fil-ħajja. Dak għadu ħaj, dak ma jmut qatt. Kif nittamaw li aħna dak li aħna din ninvestu fih huwa dak li huwa tal-imħabba, l-imħabba li tingħata, l-imħabba li ma tfittix li tieħu xi ħaġa lura imma li tagħti u tagħti biss, sabiex jum wieħed aħna wkoll insaltnu wkoll fl-imħabba ma' Kristu fil-ħajja ta' dejjem. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fis-sliem. Inhumu bil-wieqfa flimkien nagħmlu stqarrija tal-fidi tagħna, jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx, u f'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibew waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox, niżel mis-smewwijiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna, u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn beliwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema wieħed fuq l-lemin tal-missier u għandu jerġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Sant mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-libel li hu meqjum u weġġaħ flimkien mal-missier u mal-ibel u li tkellem b'fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma' mudija waħda l-maħfra tad-dnubiet nistenna l-qawma mill-luwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej amen. Ħuti eżiż, il-qofol tal-ħajja nisranija hija l-imħabba lejn Alla u lejn l-aħwa. Nitolbu lill-missier biex jimla lil qlubna bil-qawwa li nħobbu. Għalhekk sejrin nitolbu flimkien u ngħidu mulej għallimna ngħixu f'imħabtek. Għall-insara kollha biex jidher ċar l-impenn tagħhom favur l-imħabba lejn kulħadd. Nitolbu. Mulej għallimna ngħixu f'imħabtek. Għall-mexxejja tal-ġnus biex jibnu relazzjonijiet ta' ħbiberija u jfittxu dak li jaqqat il-bnedmin flimkien. Nitolbu. Mulej għallimna ngħixu f'imħabtek. Għaż-żgħażagħ biex jiskopru l-veru sens tal-imħabba bħala qotja bla interessi u titlob ukoll anki sagrifiċċji. Nitolbu. Mulej għallimna ngħixu f'imħabtek. Għalina biex il-qima li nagħtu lilek tidher fuq kollox fl-impenn tagħna li nħobbu lil xulxin. Nitolbu. Mulej għallimna ngħixu f'imħabtek. Nagħmlu talba għall-eżies parruċċani li mietu matul din l-aħħar sena. Nitolbu għal dawk li aħna nħossu li aħna obbligati li niftakru fihom fit-talb. Nitolbu għal paċi fid-dinja. Nitolbu li l-mulej jagħtina d-don li nitalmu dejjem aktar kif inħobbu tassew. Waqt li narfu l-imħabba kbira tiegħu għalina, aħna li aħna l-maħbubin tiegħu, il-maħfurin minnu. Kollna kemm aħna trattati b'modrija li ma bħala minn naħa tiegħu. U Alla inti l-uniku mulej u ma hemmx Alla ieħor ħliefek
Atina l-grazza li nisimgħu il-kelma tiegħek biex il-qalb tagħna tilqa' l-kmandament tiegħek li salva u nsiru xhieda tal-Vanġelu tal-imħabba li xandrilna ibnek Ġesu u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nfakrukom li l-ġabra tal-lum fl-ewwel ħadd tax-xahar hija biex tkopri l-ispejjeż tal-manutenzjoni fil-katedral. Mal-offerti tal-ħobs u l-inbit se noffru wkoll il-ħajja tagħna sabiex il-mulej jurina mħabbtu mill-ġdid u nitalmu minnu kif għandna nħobbu. Mill-kotba tal-kant insibu l-innu numru 22. Dak li tajtna o mulejja, għan pidmitna fuq talek, inroddu lek herqanin, inroddu lek herqanin. Dawn lotijiet li Kristu għaddes li bqalb nidma qed nofru lek il-qallum u lejħanin, il-qallum u lejħanin. Dan il-ħobs li imbit li nofru, l-anki tbidlu f'sagrifiċju, ġisem Kristu ħaj divin, ġisem Kristu ħaj divin. Dak li tajtna o mulejja, għan pidmitna fuq talek, inroddu lek herqanin, inroddu lek herqanin. Dawn lotijiet li Kristu għaddes li bqalb nidma qed nofru lek il-qallum u lejħanin, il-qallum u lejħanin. Itolbu ħuti sabiex di l-offerta tiegħi u tagħkom tkun toġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel mulej li s-sakrifiċċju li sejrin inġeddu jitla' quddiemek bħal offerta safja li tniżżel fuqna l-kotra ta' ħnina tiegħek bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, nizzu ħajr lil mulej Alla tagħna. Sewa xieraq tassew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għax bid-dem ta' ibnek u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu erġa' ġbart miegħek lil uliedek li dnub kien xerret u bijet minnek. U int Alla wiegħed fi 3 persuni bil-qawwa tiegħek għaqqadthom f'poplu li huwa l-Knisja tiegħek, il-ġisem ta' Kristu u t-tempju tal-Ispirtu Santu għat-tifħir tal-erf tiegħek bla qies. Għalhekk nissiebhom mal-qtajja tal-anġli fis-sema u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eserċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola ta' smewiet.
Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull quddusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħa il-ħobs, rat il-ħajr, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi, reġarat il-ħajr, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xarbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha, għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ għaw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, li jelna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u mal-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Partikolarment niftakru fħutna Nazzareno Mifsud, Giacinta Farrugia, John Nattart, Ginette Grek, Sylvia Shepherd, Agnes Sammut, Anna Maria Kauki, Anthony Tabone, Mary Grima, John Nattart, Maria Farrugia, Maria Cardona, Mario Zara, Joseph Zara, Carmel Mikallef, Margherita Mercia, Nicolas Mikallef, May Xwiereb, Stephen Attart u Viktor Camilleri. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew induru lejn il-missier u nitolbuh kif għallimna Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritient kif is-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma aħna naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex f'tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulejni kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċ fi żmienna biex ikunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apposti tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarix lejn dubietni, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija stimulaqda li jintrejt fih inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċ tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin.
ħaruf Talla li tneħħi d-dubijiet tad-dinja, ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-dubijiet tad-dinja, ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-dubijiet tad-dinja, atina l-paċi. Dan hu l-ħaruf Talla, dan huwa Ġesu li jneħħi d-dubijiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Nippreparaw li l-nanfusna tqarbin imqaddes. Ejjew ħalli din it-qarbina tagħtina l-ħila li norbtu flimkien l-imħabba tagħna lejn Alla u l-imħabba tagħna lejn il-proxmu. Inkantaw flimkien l-innu numru 31. Irai wisiti ekunin mulei tatara seknistri fislim meshini hali dawalni fitri litwassal ala fer blatmim madwar iresin lamit il-mewt ma jinnib anit ma fik għaxin ti sultan li bdrijek setan teħlisni min kull tiġrib. Int majtni mulej blikel tasmewit sawabt fuq iżejt għaddis għallini natik imħabti biex fik nistriħal kull żmien fi slim. Nitolbu. Kabbar fina mulej il-ħidma qawwija tiegħek u ġeddidna bis-sagramenti tas-sema biex bil-grazzja tiegħek nitħejjew tajjeb
ħalli niksbu l-ġid imwiet lil min jirċevihom bi Kristus Siedna. Amen. Fit-tmiem ta' dik ċelebrazzjoni jinwedkom it-talb tiegħi partikolarment intom il-familji u it-talb kontinwu tagħna għal parroċċani mejtin tafu intom li kull nhar ta' Ħadd jiena bħala arċipriet inżomm l-intenzjoni tal-parroċċani mejtin u apparti mill-uffiċċju tiegħi li kull nhar ta' Ħadd inqaddes anke bl-intenzjoni tal-parroċċani mejtin tagħna. U allura napprezzaw il-valur tal-Ewkaristija u jkun għalina mezz sabiex inħossuna qrib dawn ħutna partikolarment bil-qawwa tal-qawmin ta' Kristu. Dritt wara l-quddiesa sejrin nagħmlu ftit momenti ta' talb fil-pjazza dawk li jistgħu madwar il-mixela li qiegħda tinżamm illum quddiem kull knisja parrokjali f'Għawdex. Is-suġġett tagħha dis-sena huwa ġbija tal-kuruna li hemm fuq ir-ras ta' Santa Marija fil-kwadru titolari ġala darba s-sena d-dieħla jagħlaq 50 sena nkurunat. Ngħid grazzi lil Daniel Merċiqa Pavija li jagħmel id-disinn, lil Fader Daniel l-animaturi u l-gruppi tal-adolescenti li wara nofsinhar impenjaw rieħhom sabiex ikunu jistgħu jorganizzaw din il-mixela. Ħden il-bibien tal-Knisja hemm il-volontieri tal-Hospice Malta jilqgħu l-offerti ta' karità tagħna b'risq il-Hospice. Nhar il-ġimgħa ħajkun hawn kunċert ta' mużika sagra ta' Mozart, kulħadd huwa mistieden u d-dħul ikun b'xejn. Fl-aħħar nett inħabbru l-mewt ta' Joseph Muscat, residenti fi Xlendi. Il-funeral tiegħu sejri jinżamm nhar it-tlieta f'dan il-katedral, fl-4 kortihom mill-isptar u fl-4:30 il-quddies tal-funeral hawnhekk f'dan il-katedral. Għatihom ulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħ fis-sliem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċ ta' Kristu. Il-lejla tajba. Risa il-lejl mulejja bil-weda tal-mistri ġabeda s-sema jħammar fin suli x-xemx sabiħ dal-waqt jixirfu l-kwikeb fil-oli tas-mewit dal-waqt il-ħajja torqod kulħadd imut fi skit inti li dejjem tammar fis-sebħ ta' jum bla tmiem fid-dlam tal-lejl ħarisna xerret ġolubna slim